Għal darboħra nselmilkom u nilqakom għal dana il-programm miktub programm li fih bħalissa qed niddiskutu l-aktar post sagru fid-dinja. U sissa skoprejna illi Alla kien kellem l-Abraham u kien qallu u fuq liema muntanja kellu jissagrifika lill-Iżak. U għedna li dina il-muntanja kienet il-post fejn illum hemm dik li nsejħu l-olja tat-Tempju, it-Temple Mount, fejn illum insibu dik il-famuża muskeja Golden Dome ġewwa Ġerusalemm li fil-fatt qed taraw anke fir-ritratt warajja. Wara Abraham, il-mulej kellem ukoll il-Ġakob, nafu li Ġakob raqad ġo post fuq ġebla ħolom dik il-famuża ħolma tas-sellum bl-anġli tilgħajnu niżlin u fejn fuqnet fis-sema mbagħad anke lill-mulej u fejn anke iġġielet ma' is-sara mal-anġlu fil-fatt huwa l-istess post fejn Alla qal lill-Abraham biex jissagrifika lill-Iżak, jiġifieri fuq l-istess għolja. U mbagħad ħafna snin wara rajna wkoll mijiet ta' snin wara anzi kif Alla kellem il-Mose u Mose kellem il-poplu Iżraelit qabel mitu qallhom meta ħatitlu fl-Art Imwiegħda il-mulej ser jkomu il-post fejn għandkom tagħmlu s-sagrifiċċji tagħkom u għalkemm Mose ma kienx jaf imma kien qed jirreferi għall-istess post li qed nitkellmu fuq u l-istess l-olja tat-Tempju, l-olja fejn fiha flok il-muskeja qabel kien hemm il-famuż Tempju tal-Mulej. U fl-aħħar tal-programm biex għalaqna qedtilkom biex taqraw l-ewwel Kronaki, ktib tal-ewwel Kronaki kapitlu 21. Għax kapitlu 21 huwa dak li ħanitkellmu fuq issa f'dan il-programm. U f'dan għall-kapitlu għal min qrah nafu li ħanitkellmu fuq ir-re David. David illi f'ħajtu għamel ħafna affarijiet tajbin. Għamel ħafna affarijiet sbieħ tant illi Alla kienu ħobbu. Hekk tajt il-kelma, jħobbu daqs il-ħabba ta' jnejh. David għamel ukoll affarijiet ħżiena. Imma fil-fatt fosthom għamel adulterju, għamel qtil, beħsieb, ippjanat. Imma Alla dejjem ħaffillu ila li xra l-indiema sinċira ta' David. Tant ħaffillu li għamlu re ta' Iżrael. U ħallih re ta' Iżrael sakemm miet ma neħħilx minn hemm. David għamel affarijiet tajbin, għamel affarijiet ħżiena. Waħda mill-ar affarijiet li għamel David kien illi ħa ċensiment. David trid jagħmel ċensiment biex jara kemm għandu nies, biex jara kemm għandu l-ġiel għall-gwerra, biex jara x'tip ta' armata għandu kontra l-edewa tiegħu. Xi ħaġa li Alla ma ħax pjaċir biha, Alla rrabja għal David illa li dak li għamel David, allura ma kienx qed juri fidi f'Alla, ma kienx qed jemmen li Alla jaqbes għalih u jirbaħlu l-gwerer tiegħu. Imma iddeċida illi jieħu ċensiment tal-irġiel li kien hemm fil-pajjiż. U fil-fatt anke naraw illi Alla jibgħat il-profeta Gad biex jafżah illi jagħmel ħażin. U qallu tal-li għamilt ħażin, il-mulej se jikkastigak. Imma l-mulej fil-ħnina tiegħu taħ 3 opportunitajiet minn fejn David seta' jagħżel biex jirċievi dana il-kastig. U allura naraw il-profeta Gad jgħid lil David illi jista' jagħżel minn 3 snin ġuħ ġewwa Iżrael li kien se jibgħat il-poplu kollu ovvja. 3 xhur attakki mill-edewa fejn jfittxu anke biex joqtlu lil David li xorta qed naraw li l-poplu kollu kien se jibgħat għax jekk jiġi għadu jattakka ma kienx ħattakka biss David imma kien se jattakka lill-poplu. Jew inkella l-aħħar waħda kienet 3 ijiem tal-korla talla fuq Iżrael, ir-rabja talla għal 3 ijiem fuq Iżrael. U fil-fatt naraw li David jażel l-aħħar waħda, it-3 ijiem. Mhux biss għax kienet l-iqsar waħda, imma għax David kellu anke fiduċja li fil-ħniena kbira tiegħu Alla l-missier dawk it-3 ijiem seta' inaqqashom.
U għal-min ara il-kapitlu 21 tal-ewwel Kroniki jaraw li David kellu fil-fatt raġun. Anzi ejja ħanibdew naqra ħanaraw x'ġara u ma ġarax. Jekk tmorru miegħi fil-ktieb tal-Kroniki kapitlu 21 vers 13 jaqra hekk. U wieġeb David lil Gad. Inħossni fdieqa kbira ħalli naqa' fit il-mulej, għax kbira hija il-ħniena tiegħu. Imma ma rridx naqa' fidej il-bniedem. Taraw David qallu ħala sal 3 ijiem. Il-korla tal-mulej 3 ijiem fuqi. Qallu għax il-ħniena tal-mulej hija kbira. David kien qed jittama li l-mulej inaqqas dak il-perjodu ta' korla fuq Iżrael. U vers 14 jaqra hekk, u l-mulej bat il-pesta f'Iżrael u mietu minn Iżrael 1000 raġel. Din hija xi ħaġa interessanti, m'għandi f'moħħi li nagħmel programm fuq dak li għaddejja issa fid-dinja. U nitkellmu anke fuq dan il-passaġġ, għax qed naraw hawnhekk illi kien Alla li bagħat il-pesta f'Iżrael. Huwa interessanti. Ma dak mhux is-suġġett tal-lum, imma forsi nagħmlu programm fuq biex niddiskutu x'qed jiġri bħalissa fid-dinja fuq dan għall-COVID-19 virus. U allura qed naraw li David prefera jaqa' fidejn il-mulej għażel 3 ijiem u jekk rajtu kapitlu 21 tal-ewwel Kroniki taraw kif kellu raġun. U l-istorja fil-fatt tgħidilna li Alla bagħat l-anġlu tiegħu biex jeqred Ġerusalem u s-saltna ta' David. Dan kien il-kastik. Dan kien il-kastik mingħand Alla il-missier għal dak li għamel David. Imma l-istorja tkompli tgħidilna li Alla iddispjaċih ta' dak li kien qiegħed jiġri. U ordna lill-messaġġier lill-anġlu, ġifieri għax l-anġlu huwa messaġġier, ordna lill-messaġġier sabiex jieqaf minn qerda u d-distruzzjoni li kien qiegħed jagħmel. U dina narawha fl-ewwel Kroniki, l-ewwel ktieb tal-Kroniki, kapitlu 21 vers 15 fejn jaqra hekk. U Alla bagħat anġlu Ġerusalem biex jeqrida. Imma meta kien ser jeqrida, il-mulej ra u s-soba bih mid-deni u qal lill-anġlu qerriet biżżejjed żomm idejk. U l-anġlu tal-mulej dak il-ħin kien ħdejn il-qija ta' Ornan il-Ġebbużi. Interessanti f'din l-istorja kollha hija li l-anġlu waqaf ixxerret il-pesta x'in wasal fuq din il-biċċart li tissejjaħ il-qija ta' Ornan il-Ġebbużi. Fi ftit kliem qed nitkellmu fuq l-istess post fejn Abraham kien ser jissagrifika lil Iżak, kien l-istess post fejn raqad Ġakobb u ħolom, huwa l-istess post li għalih irrefera Mosè, u issa allura qed naraw li Alla jwaqqaf il-pesta fuq dan l-istess post. X'in waslet fuq l-għolja tat-tempju, għalkemm dak iż-żmien ma kien hemm it-tempju għax kien għadu ma inbedix. Ejja naraw vers 16 tal-istess kapitlu x'jgħidilna. U David refa' għajnejh u ra lill-anġlu tal-mulej qiegħed bejn art u sema bix-xabla misluta filu. U mifruxa għal fuq Ġerusalem. Imbagħad David u x-xjuħ libsu xkejjel, niżlu wiċċhom fl-art, u David qal lill-mulej: jaqgħu mhux jien kont li ordnajt l-att tal-poplu, mhux jien li dnibt u għamilt dan id-deni kollu, imma dawn in-naċ x'għamlu. Mulej Alla tiegħi, ħatkun li tolbok idejk fuqi u fuq dal-missieri, imma tħallix din il-pesta fuq il-poplu tiegħek. Vers 18. U l-anġlu tal-mulej qal lil Gad biex jgħid lil David jitla u jtella artal lil mulej fuq il-qija ta' Ornan il-Ġebbużi. X'qed naraw mela qed naraw il-David jitlob maħfra lil Alla u qed jgħidu speċi għalfejn qed ipattu dawk għadnu pli għamiltin. U Alla tant ħafillu illi waqqaf il-pesta. Mhux tal-li waqqaf il-pesta tal-li issa l-anġlu bat il-profeta jgħid il-David fuq dak sabiex fuq dak il-post fuq il-qija
fuq l-andar, għax dik hi l-andar, u nħeġġukom tisimgħu it-talim li għandna fuq l-andar, ħalli tkunu tafu x'inhu dan il-post. Fuq dan il-post, Alla qallu mur issa u ibnili artal. F'kelma waħda mur offri s-sagrifiċċji hemmhekk. Dan huwa l-post fejn jien irrid niltaqa' miegħek David. Huwa l-istess post li Alla dejjem għażel biex jintaqa' mal-poplu tiegħu. Dak li għamel dan il-post sagru, l-iktar post sagru fid-dinja. U allura qed naraw l-Alla qed jgħidlu issa David miegħi trid tiddilja. Issa irrid inkellmek jien u rridek ittella da l-artal fuq l-olja ta' Morea. L-olja ta' Morea hija dik l-olja fejn illum aħna l-lula l-olja tat-Tempju, it-Temple Mount. L-istess olja bħalma diġà tilkom fejn fuq allum hemm dik il-famuża Golden Dome li qed taraw warajja li hija l-muskeja tal-Musulmani. U ħanitkellmu fuq dan anke fuq programm ieħor fil-fatt. Biex inkomplu l-istorja tagħna naraw illi Ornan, meta David mar qallus ma rrid din il-biċċart biex nibni artal fuqha u nagħmel is-sagrifiċċju għal mulej. Ornan qallus ma qallu mhux inti trida ir-re, mhux għal mulej trida mela ħuda b'xejn. U David ma ċċettax. David qallu le, ma nieħu xejn minn għandek jekk ma jiswili xejn. U dan huwa punt interessanti. Illa li xawek, David kellu kull dritt juħadha dik l-art, verament kien ir-re, verament rida għal-mulej. Imma il-mulej dejjem qal lill-poplu tiegħu biex jixtru l-art l-istess art li jutom b'xejn. Pereżempju jekk immorru lura fl-istorja u nerġgħu nitkellmu fuq Abraham. Abraham illi Alla wedu l-art imweda kellu jixtri biċ-ċart biex jitfen il-mara tiegħu. U fejn seta' jindifenu u wlidu. Mela l-art kienet tiegħu bidritt ta' xtejlu Alla. Wedu dik l-art għalhekk hemm sejħa l-art imweda, imma waqt li hija mweda lilu xorta kellu jixtriha. L-istess għamel Ġakob. Ġakob ukoll kellu jixtri biċ-ċart fuq in-naħa l-oħra ta' Iżrael. Alla volja dik l-art kienet imweda lilu, imma kellu jixtriha. U allura għawak x'qed naraw? Qed naraw li Alla mhux talli tal-art lill-poplu Iżraelit, imma anke permetta li dawn jixtruha. U interessanti il-fatt li kellhom jixtruha x'intom tafu, u ħanitkellmu anke fuq xi ħaġa simili issa, imma intom tafu li meta inti tixtri biċ-ċart tagħmel kuntratt. U meta inti tagħmel kuntratt għandek xturi li dik issa l-art hija tiegħek u ħadd ma jistgħidlek isma' warrab għax di mhux tiegħek għax inti għandek il-kuntratt li xtrajta. Fil-fatt dan huwa xi ħaġa interessanti li narawh meta fis-seklu 19 meta l-Imperu Ottoman kien jokkupa Iżrael, ma ninsawx għal min studja dak mill-programmi li aħna ntellaw anke forsi min jistudja l-Bibja li l-Iżraeliti ġew imkeċċa minn arthom infarxa mad-dinja kollha u minflok issa qed naraw fis-seklu 17 kien hemm l-Ottoman illi kien ħa Iżrael taħt idejh. U meta il-poplu Ludi beda jirritorna lura mill-Ewropa kellu jixtri l-art sabiex seta' jammar fiha. Mela qed naraw dinja biċ-ċart li Alla wedhom imma ġej lura mill-Ewropa issa biex jgħixu ġewwa Iżrael kellhom jixtru l-art mingħand l-Imperu Ottoman. U l-fatt li kienu qed jixtru l-art kellhom fidhom il-kuntratti li dik l-art issa hija tagħhom. Mhux biss wedilhom Alla, imma issa għandhom anke il-kuntratt. U allura qed naraw il-fatt li anke l-fatt li issa għandhom il-kuntratt u l-kuntratt m'għandhomx biss kuntratti li xtraw l-art, imma issa ħanitkellmu fuq xi dikjarazzjonijiet mondjali. Imma dan huwa riżultat tal-problemi li jeżistu llum fl-art ta' Iżrael. Min irid ikeċċi l-Iżraeliti minn Iżrael jgħidulhom dika mhux tagħkom, l-Iżraeliti hija art li Allathom u mhux tal-li illi talli anke għandhom il-kontratti li daw xtrawa. Fil-fatt naraw illi anke allura issa permezz ta' David
Permezz ta' David. Il-post fejn Alla għallhom jiena nintaqa' magħkom hawnhekk kienu xtrawh. Kien xtraħ David. David kellu l-kuntratt illi issa dik għall-biċċart hija tiegħu. Allura hija tal-poplu Iżraelit. Imma mhux hekk biss. Għal min jaf xi tajt l-istorja, naraw pereżempju d-dikjarazzjoni rigward Iżrael f'dik il-konferenza li kienet saret f'San Remo fl-1921. Jekk intom ma tafux fuq tal-affarijiet, sempliċement idħlu fuq l-internet, idħlu Google u fittxu fuq il-famuża konferenza li kienet saret San Remo fl-1921. Għandna wkoll ftit snin wara, fl-1926, id-dikjarazzjoni ta' Balfour. Id-dikjarazzjoni ta' Balfour. Id-dikjarazzjoni tal-poplu Ingliż, l-istess dikjarazzjoni li anke llum il-poplu l-Iżraelit qed jirreferi għaliha biex jiġġieled il-ġlieda li dik l-artija tiegħu. Illa li hemm dikjarazzjoni li tissejjaħ il-Balfour Declaration li kienet saret mill-Gvern Ingliż u dinha ma saritx għal xejn, din hija xi ħaġa profetika, xi ħaġa li Alla qal l-Ingliżi biex jagħmlu għal min jistudja jaf li l-Renju Unit huwa dak li aħna nsejħu ir-remnant ta' Efraim huwa poplu tal-Alla. Studju li nagħmlulkom dal-waqt wara forsi din is-sensiela. Imma mhux hekk biss, u mbagħad anke naraw id-dikjarazzjoni fl-1947 tal-United Nations, il-famuża dikjarazzjoni fejn iddikjarat il-United Nations bħala il-United Nations iddikjarat lill-Iżrael bħala stat. Dawn huma kollha affarijiet miktubin fuq l-abjad u l-iswed. U dawn kollha profetikament iddikjaraw l-art ta' Iżrael hija tal-poplu Iżraelit, tal-poplu luri. Ma jistgħux jinnegawha, iffermati dokumenti mondjali dawn ma tistax tgħid issa ma jeżistux f'daqqa waħda, imma biex norikom illi l-art li Alla wedu lill-poplu tiegħu mhux talli tajlu u ħalleħ jiġġieled biex jiġġustifika li Alla tajlu, imma le għandhom fuq iswed fuq l-abjad li diklat hija tagħhom. Iddikjarata. Iddikjarata minn diversi konferenzi matul is-snin illi profetikament kienu qed jagħmlu dak li Alla dejjem qal fil-kelma tiegħu. Ejja ħankomplu. U David qal l-Ornan dan huwa l-post fejn Alla jridni niltaqa' miegħu. Interessanti. Dan huwa l-post fejn Alla jridni niltaqa' miegħu. Tinsawx qed ngħidu. Huwa l-istess post li kien għażel biex Abraham jissagrifika l-Iżak, huwa l-istess post fejn Ġakob raqatu ħolom, huwa l-istess post li għalih irrifera Mose, u issa li David qed jgħidlu hawnhekk fuq dan il-post fuq l-andar ta' Ornan il-Ġebbużi irrid niġi niltaqa' miegħek. Araw, jekk inkomplu naqraw kapitlu 21 vers 26. U David bena hemm artal lil-mulej u offra sagrifiċċji tal-ħruq, sagrifiċċji ta' sliem. U sejjaħ lil-mulej u dan wieġbu bin-nar mis-sema għal fuq l-artal tas-sagrifiċċji tal-ħruq. Jifri Alla rrisponda għas-sagrifiċċji ta' David. Niżel in-nar mis-sema. Ifisser li Alla aċċetta s-sagrifiċċju ta' David. Issa aħna nafu illi dawn l-affarijiet ma setgħux isiru kullimkien. Huwa biss fejn Alla għażel li jpoġġi ismu. U aħna nafu li Alla għażel li jpoġġi ismu fuq l-għolja tat-tempju, fuq it-Temple Mount, fejn illum hemm il-muskeja. Ejja ħankomplu. Kapitlu issa 22 vers 1. U David qal: hawn ikun it-tempju tal-Alla il-mulej. U hawn ikun l-artal għas-sagrifiċċju għal-ħruq għal Iżrael. Fuq l-istess post. Fuq l-istess post li Alla għażel sabiex jiltaqa' mal-bniedem, dejjem. U allura naraw li David hawnhekk iwaqqaf anke dik il-famuża tinda fejn taħta kien hemm l-arka tal-patt u li fuqha kien jammar Alla.
Fuq dan il-post kienet it-tinda li kien bena David fejn imbagħad kien inbena t-tempju. Għaliex għax Alla dejjem dak il-post għażel. Għalhekk dak il-post huwa sagru, għalhekk dak il-post huwa qaddis, avolja llum meta nħarsu lejh x'naraw. Illum meta nħarsu lejh naraw moskeja. Moskeja Musulmana li m'għandha xejn x'taqsam mat-tagħlim tal-kelma ta' Alla. Hija xi ħaġa li Alla mordnax li tinbena f'dak il-post. Imma xorta dak il-post għalhekk huwa post sagru għax kien il-post li Alla dejjem għażel li jinżel jammar fih. U hemmhekk se jerġa' jinżel jammar ħbib tiegħi. Hemmhekk se jerġa' jinżel jammar. U għalhekk huwa qaddis. U allura naraw li David issa waqqaf it-tinda u David ħaseb u qal ara mhux sew jiena ngħix ġewwa palazz u Alla jammar ġewwa tinda. Ma ninsewx illi dan kien qed iseħħ xi 500 sena wara li Alla kien kellem il-Abram. U David ħaseb u qal mela hemm bżonn nibni dar lil-mulej. Flok tinda irrid nibnilu dar li tistħoqlu hekk qal David. U l-mulej qallu sewa ħsibt David. Dan huwa l-post fejn jien u int niltaqgħu. Imma għandek wisq dem fuq idejk u allura se jkun xi ħadd ieħor li jibnili dari. Ma qallux ma rridekx tibnili f'dan il-post. Qallu sewwa qed tgħid David f'dan il-post ħatibnih ħajinbena t-tempju, f'dan il-post ħanibda niltaqa' mal-poplu tiegħi. Imma peress li għamilt ħafna affarijiet żiena għandek ħafna dem fuq idejk, inti ma tistax tibni dan it-tempju. U allura naraw li 40 sena wara, Salamun jieħu fidejh il-bini tat-tempju fuq l-istess post. Fejn anke fuq l-artar kienet niżlet il-glorja qaddisa meta bena t-tempju Salamun fuq l-istess post fejn David kamel it-tinda, fuq l-istess post fejn Alla kellem il-Abram u l-Ġakob u għalih ir-refera Mosè. Issa Salamun bena it-tempju. U f'din it-tempju naraw li kienet niżlet il-glorja xekajna, il-glorja qaddisa. Iva, ħbib tiegħi, l-għolja tat-tempju huwa post qaddis. U għalhekk huwa post qaddis, għalhekk huwa post sagru, għax fuqu kienet tinżel il-glorja qaddisa. U kif nafu li dan huwa qaddis? Ma ninsewx qed nitkellmu fuq post. Immaġinaw kemm kbir l-univers ħbib tiegħi. Immaġinaw kemm jista' hemm pjaneti. Immaġinaw Alla jażel din il-pjaneta biex jinżel ħalli jiltaqa' mal-kreazzjoni tiegħu. Mhux biss din il-pjaneta jażel Iżrael. Mhux biss jażel Iżrael imma jażel biċċa art partikolari għal fuq dik irid nibda niltaqa' magħkom. Għalhekk huwa sagru dan il-post. U kif nafu li huwa qaddis allura? Allura issa ħamorru fil-ktieb tal-ewwel Slaten kapitlu 8 vers 10 fejn jaqra hekk ara. X'il-qassisin ħarġu mis-santwarju ta' barra, isħaba mliet it-tempju tal-mulej. Vers 11 u minħabba fiha il-qassisin ma setawx ikomplu is-servizz tagħhom għax il-glorja tal-mulej kienet imliet it-tempju. Għalhekk inħeġġiġkom ħalli issa għal programm ieħor taqraw il-ktieb tal-ewwel Slaten kapitlu 8 għax issa fi programm ieħor ħa nitkellmu x'ġara fit-tempju ta' Salamun. Huwa interessanti ħafna għax imbagħad nafu li t-tempju ta' Salamun kien twaqqa mill-Babilonisti ma reġa' nbena wara u l-programm li jmiss fuq hekk ħa nitkellmu. Fuq hekk ħa nitkellmu. Għaliex dan il-post baqa' qaddis, anke baqa' sagru, anke wara li waqgħuh il-Babilonisti u reġa' nbena. Imma kien hemm xi ħaġa differenti. Huwa interessanti dak li ħanaqraw fi programm ieħor l-istejjer li ħanaraw minn ġol Bibja biex naraw x'kien ġara u kif għalkemm issa ħanaraw li l-glorja xekajna kienet telqet minn dan il-post. Ma baqgħetx tinżel aktar hemm il-glorja qaddisa. Ma baqax jinżel hemm Alla biex iltaqa' mal-poplu tiegħu. Imma ħanaraw li b'dikjarazzjoni stess li għamel Alla permezz tal-profeta
dan il-post xorta kien se jkun sagru u qaddis għall-Mulej. Dan ħanraw fi programm ieħor. Inħeġġiġkom morru araw kapitlu 8 tal-ewwel Slaten. Ħalli tkunu tafu fuq x'qed nitkellmu. Sakemm narawkom fi programm ieħor ħbib tiegħi. Jiena ma baqa li xejn ngħidilkom li f'isem sħabi ta' Malta Messjanik Malta insellmilkom. Shalom.